Lill-Agnes Mandolfino għaliex ħafna fuq Facebook qegħdin jistaqsuna fuqha, aħna ninsabu anke live fuq il-paġna tagħna ta' Facebook u nsellem lil dawk illi qegħdin iseguna fuq il-Facebook merħba u ħammorhom mal-ewwel fil-kċina ma' Agnes Mandolfino u l-kok tagħna Sebastian. Agnes. Agnes tagħna tiġri warajja. Ħsibtkom ħadd tagħmlu xi naqa' reklami fejn nafi. Bonġu ta'. Bonġu, hey, bonġu, bonġu kulħadd. Bonġu, bonġu, fidej, fidej. All right, thank you. Għadna bonġu, kamen ti gustow, sejn, bil-clean shave. Oh, gustow, so ta' ċarek u kol jo. Għal ta' klip, kien imisni l-grooming, fim, darba kol xarejn. Xaħlewa. Isma, xsa ta' għamel il-lum? Soppa u għandiku? Soppa, ija, soppa tal-pastard. Ija, tal-pastard. Eħe. U spalla tal-ħaruf. Eħe. Msajra bil-mod, ġolfon. Naqra mashed potatoes, naqra gravy tal-kling. Nadif, ġifiri, jridu tkun il-gravy. Nadif. Kling. Tal-kling. Mhux hekk tfisser. Tal-rosemary. Darba kelma tajba bil-Malti. Alright. Rosemary tal-kling. Alright, alright, sorry. Salt, ma nafx ngħidha żed bil-Malti. Gravy tal-kling. Alright. Hija. Fuq is-soppa għandhom naqra parmesan, naqra croutons, naqra żejt tal-ħwawar friski. Tit intuhom l-ingredjenti? Mela tihom. Ħattihom. Staw intuhom l-ingredjenti. Ħadd bihom minn ġol kamera. Ħanajdhomlhom jew ħanaqru, hemm arhom, hemm arhom. Mela, pastard, ħalib, stok tal-ħaxix, basla, tewm, satar frisk, melħu bżar u butir. Imma qed ninnota, bestien, li minn tix tgħidilhom kemm iridu jagħmlu? Da tagħmel gosti tiegħek. Imma per każu fejn fien għandek familja terba pereżempju, kemm titagħmel? Tagħmel waħda sħiħa. Pastarda. Pastarda nofs basla. Kartuna ħalib. Skont kemm trida likwida jew maquda. Fint għalhekk ħallejtha miftuħa. Ħallija open. Open. Bħal tal- Għaxkek jien nitħawwat ġifier ma kontx nafx ħanagħmel. Ma ħanurikha. Hawnhekk għandi kollox imqatta. Eħe. Il-basal, il-cauliflower, it-tewm. Eħe. Is-satar frisk. Nitfaw kollox hawn, issa jekk trid tista' ma tużax butir, laqas tista' tuża olive oil. Optional dejjem. Optional skont id-dieta tiegħek. Alright. Hemm għandi kollox għaddej qed tara. Naqra butir. Ma aħjar titfa' naqa butir huwa t-toma għax inkella jiġi bla toma. Nitfaw fl-aħħar ukoll, mbagħad nispjega naqra. U naqlu kollox bla kulur. Importanti. Ma tħallih xi sir bħal-fatta. Eżatt. Ħalli ħaj ngħidu aħna. Le, inti ssajru tiswetjah. Alright. Mhux ħaj. Ma tieħx kulur, ma tieħx kulur. Alright. Fimt jiġbi trid toqtlu sew. Jasra, x'għamel l-ebda. Hemmhekk qed inħawdu kollox. Inħalluh isir. Issa, issa x'imis issa? Għandna l-istokk. Dak tal-ħaxix, hu? Tal-ħaxix? Eħe. Mhux ħafna minnu. U mbagħad ħa nitfa' il-ħalib. Kemm nereq il-pastard. Tittoqtlu terqu int. Id-riċetta qed tagħmel, ma nafx jien taħawadni. Mbagħad inħallu ħetek tek, ma nsajrux ħafna. 10-15 minutes. All right. Mbagħad nilikwidizzaw bil-blender. X'tagħmel? Ma nafx jien ma mhux. Taħsru. Ngħidu aħna taħsru. Mela tinni ħereq inifu naħsru. Taħsru ħadd tek tkun. Ħadd tek tkun ukoll. Minn kollox qed tagħmel. U nħallu ħaddej. U tħalli ħejtek tek. Ekku. Alright. Nispiega wara. Mbagħad issa ktar tard ħadd tgħidilna fuq il-ħaruf. Fuq l-ispalla. Fuq l-ispalla tal-ħaruf. Ma pastard għaliex ħanagħmlu l-ħaruf issa. U żgur ja ħassra. Ja ħassra. Naħseb sar ħin għar-reklami, hu Peter. Imorru għar-reklami. See you. Thank you. Sa dan it-tant hemm is-soppa tal-pastard parmiġġan croutons u żejt tal-ħwawar għaddejja u xejn. Ekku, ma dik għaddejja. Li għamilta, ġiġa għamilta ġol plat, mux għaddej, ġbi l-esta. L-esta, all right. Edawn,
Emmek edha bil-bicċiet, issa jekk trid tista' tagħmel liquidizer, tibblendja u titfala naqra butir melħu bżar skont it-toma jew miflok butir tista' tibblendjala naqra olive oil. Jibblendja xorta, jiġi jagħmel se farġu fih. Gosti u dieta ta' dak li jkun. Tajjeb. Issa jekk inti qed fuq super dieta ma tagħmel xejn. Mela, ħanamlu t-tieni riċetta. Spalla tal-ħaruf għalinna Joseph Ketkut li jħobbu l-ħaruf, spalla tal-ħaruf bil-patata max u ġus tal-klin. Tal-rosemary, ġifieri, mela għandna bżonn 300 gramma spalla tal-ħaruf, melħu bżar, żejt tat-tisir u stok tal-ħaruf. Issa, għall-patata max għandna bżonn patata u butir u għall-ġus għandna bżonn stok taċ-ċanga, port u clean, ġifri rosemary frisk. Infakkarkom il-li riċetti dejjem ikunu aktar tard fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Mela, li għamilt l-ispalla tal-ħaruf lejta sew ġodda taġen li tħolġu l-forn. Lejta bil-lest, ġisa kem kull. Mbagħad tfajnila l-istokk, melħu bżar, u li nagħmlu nattuha u nitfawha ġol l-forn għal qisu 125 Celsius. 125 grad. Bidrit wiz biex taħillek, għawib tijaj, għara ċali xitħa. Għal qisu 6 sigħat, mottija. Mbagħad tikxifha, ittija 180 għal qisu kwar sakemm tikkrispja. Jiena ġiġa sajjer ta' bil-mod dik 5-6 sigħat. Alright. Issa inti ġib ħafna jekk kelli ħoħin minn qabel biex joqgħodek tek u jagħmel. Għax bħalissa din fix-xitwa, fimt illi kellu huwa brejżjat, fimt patata max, iktar ġu, fimt iktar sop, jiena nsajr naqra season li għajdulu, fimt issa mbagħad tibda teħna iktar kif nħasslu frar Marzu jibna iktar li ħan frisk, fimt jiġbiri. Mela ħanħallik. Skont l-istaġun. Ħanħallik tkompli hemmhekk, ħabib tiegħi. Tajjeb, sa dan il-mistier dan huwa bippjaċir ħabibu kollega tagħna Joseph Ketkuti. Insellimlek, insellim ukoll it-tnispetur kollha ta' espresso li nafri huma ħafna. U nsellem ukoll il-kollega tiegħek Agnes illi impressjonatni bil-mod. Isma, tant issemmela. Kapaċi anke twassal ir-riċetta. Tant issemmela ħabib tiegħi. Għaliex issa għandha 10 minuti miegħek dik. Orret, mela ġejja tiegħi jiġifieri. Jiġifieri u jiena rajt naqra l-mistoqsijiet. Ftit, tax ma torrihom lix kollha. Ma torrihom lix kollha. Ma tajtix bewsa qabel jiġifieri jew tan-nieqa. Fil-kastija tan-nieqa minn hawn fil-ieħor. Isma' ninaqra, illum il-ġurnata meta semmi Joseph Ketkuti, awtomatikament jiġi f'moħħo karani jissa. Ekku. Tajjeb, jew inkella l-frażi trid tara biex temmen. Bir-raġuna li xarani jissa llum qiegħed fil-11 sena tiegħu, però x'kien l-ewwel programm li ppreżentajt inti Joseph? L-ewwel programm li ppreżentajt jien kien jismu magazine. Niftak, daily kien dan. Kien daily, kien programm. Daily kien programm ma' Monika Attart. Nsellimela minn hawnhekk. Kien fil-għaxija x'il-ħamsa. Niftakru. Prosit, fil-ħamsa kien. U niftakar l-ewwel programm, issa jiena kont nilħaq avukat, ġifieri tibgħet tħoss li inti taf titkellem u ovvjament. Niftakarni ħrixt, għalhekk sinja lilkom il-preżentatur ħajkun miegħi Joseph Ketkuti. U ħrixt u meta jgħidlek, meta jgħidu jeħillek il-sinek ma saqaf ta' ħalqek. Hekk ġrali. Mhux normali għalik. Mhux normali, xej. Weħill ma saqaf ta' ħalqi, ma stajtx ngħid kelma. Ħrixt biex taxxaqa bwarda, x'dak iżmin kont ħobna tilwartek, bwarda f'idejja. Dan kien magazine program kuljum? Kien magazine program kuljum, malaj sena kien jew. Ma tantx dam imwaħħal ma saqaf ta' ħalqi. Tiftakar li ma sena kien jew? Dak kien jekk ministers bal f'xin 1999, sa' ġimkien li. Għax inti qabel konti ġa fuq xarabank. Eżatt, xarabank jien. Bħala violinista. Bħala violinista. Eżatt. Jien naħseb 97-98, xi ħaġek kien. Inti avukat. Inti avukat. Tajjeb. Issa, ovvjament ta' avukat qed timxi mal-liġi. Issa, inti preżentatur ta' programm li jitratta stejjer u emozzjonijiet tal-persuna. Kurzita, kif jirnexxielek jisek taqleb minn, mela, minn avukat tittimxi mal-liġi u titħalli warajk l-emozzjonijiet. Nif jekk għandek klient quddiemek anke jekk tħossalih ma tittimxi mal-liġi u xek. Imma bad programm, inti tidħol fl-istorja, daqs li kieku għaddejt minna, inti dil-esperjenza, kif jirnexxielek dawn iż-żewġ karattri? Ma jfissirx li għax inti avukat,
inti għandek żewġ karattri, meta inti tkun persuna, inti tkun persuna li timxi mal-liġi, ma fis-sens ħin tħoss ukoll. Inti wejn minn ċittadin normali, m'intix avukat, imma ma tiksirx il-liġi, iżomm mal-liġi. Ma mbagħad nafu wkoll li inti persuna li meta tisma' storja umana, qed emozzjonarek ukoll. Ġifieri il-fatt li inti avukat u f'xogħolok u l-professjoni tiegħek tittimxi mal-liġi u tagħti l-barrier skont il-liġi. Fuq in-naħa l-oħra, jekk inti għandek storja umana, storja li ħad missel qlub, ħad ħoss ukoll. Avukat għandu qalb ukoll. Avukat ser jibki ukoll, ser jifraħ ukoll bħal kull persuna, bħal kull persuna oħra. Jien nista' ngħidlek però l-qalb tiegħi jien naqra jiġri jiena sensitif ħafna jiena. Naf għalhekk. Jiġri ikun hemm min jgħidlek pereżempju iva dan l-avukat issa jħenna lilna pereżempju bħal m'jagħmel fil-programm. Ġieli kellek xi kumment. Tara, tara, mhix bħal fuq il-programm, ġieli kellek il-kumment. Għalhekk qed ngħidlek. Imma ovvjament dak huwa xogħlok dik il-professjoni tiegħek li tagħmilha bl-aktar mod rett u bl-aktar mod kif suppost professjonali. Il-programm il-qalb eħel, qalb tiġribija u ma jiddispjaċinix tajna meta kont żgħir. Dak iż-żmien ma kellix Facebook, ma kellna xejn minn dan, ma kellhom daw il-posters tal-kmama li jitwaħħlu hekk. U għad hemmhekk fil-fatt fil-kamra tas-sodda tiegħi ta' fejn konna noqgħod ikun żgħir. Poster ta' Tinman of Oz, tal-Wizard of Oz, it-Tinman u li tajt hekk. But once I had brains and a heart also. So having tried them both, I would much rather have a heart. U għadu għenda l-poster, kum meta nitħol għantommi biex narax, meta biex meta jkun jibdil. Għana għabadlik naqra ma' kwot uħra, għana għabadlik naqra ma' kwot uħra, la' semmejt li l-kwot u dawn il-frazijiet, irridu naġlu għax il-ħin dem limitat. Int persuna li tagħti kas ħafna il-fiziku u l-figura tiegħek. Tajjeb. Darba f'intervistek qed tek. You don't have to take your shirt off to be sexy. Sexiness can be conveyed by using your intelligence and charm as well. Ġifirmemx għal-fejturi. Meta kont iżgħar kon naħsibha ma konx naħsibha hekk. Il-ġurnat li qed nikber qed nimmatura u qed ikolli xi erba' xarret iktar bojot jew forsi erba' xarret inqas. Nemmen ħafna li il-charm, il-karizma tal-persuna tmur li lin mill-ġisem. Sena ġifieri qabel ġifieri meta kont iżgħar. Isek you have to show off biex tgħid għandek ġisem. Mera xi 20 darba. Tara li għandek kull bezbuża f'posta. Illum li kbirt tħoss li biex tkun sexy. Jaqblu mal-ingravat li jaqblu mal-flok li jaqbel mal-maktur. Illum nagħti kasom dak l-affarijiet u nemmen l-importanti nagħti kasom. Nemmen li bniedem huwa maħluq biex jħossib il-ġisem tiegħu u huwa tajjeb li jħossib il-ġisem tiegħu. Jiena ma niddeqx ngħid illi ma nafx forsi xi mistoqsija oħra jdejli ħanejdi lek magħluqa li nippreċedik. Ġieli anke nagħmel ukoll jien naf botox l-affarijiet għaliex le importanti li bniedem jidher tajjeb. Jiena nħoss li għandi tajjeb tajjeb. Però il-żbuħija vera hija li lin minn hekk mhux vera. Biex tkun sexy m'hemmx għal fejn tikxef. Anzi, ħafna drabi biex tkun sexy xi kultant taħsbek trid iktar tkun mistur biex inti tagħti dak li jkun xi wieħed anke jaħseb u xi wieħed anke qed nara l-egni se titħaq, donna ġejja xi waħda tmin tiegħek. Dik attenzi tkun qed tgħid. Għax tkun qed tieħu noti. Isma' qegħdin fi żmien il-Malta Eurovision kien hawn xertin aktar kmieni, int dan il-festival prestiġjuż esperjenzajtu kważi minn kull angolu. Jien naf ħadd sem fil-music videos ta' kanzunetti rebbieħa, ħadd sem bħala backing vocal u żeffien anke barra minn Malta jien naf ma' Olivia. Ħadd sem fil-Malta Eurovision innifsu bħala kantant ukoll, ġifieri bħala mużiċist, ma baklava. Ippreżentajtu, ħanorik naqra meta ħadd sem fil-Malta Eurovision ma baklava. Tajjeb ejn naraw.
nejdilkom naqra għaliex ħadd naqalu li dik il-vuċi propja minna kienet naqa distorted, għalta posta ġifieri kien hemm effett ta' distorti. Imma ħafna qalu li dik x'vuċi għandek hemmhekk maħnuq ma tiflax whatever, dik hija għax kamikaze l-avert fisser xi ħadd li kamikaze xi ħadd li jisplodi lilu nnifsu. Tfimni? Ara l-avera x'tant tkun momi bl-imħabba li tisplodi lek innifsek. U allura kien hemm din l-effett ta' elettronika u hekk. Konna din ngħidu li inti esperjenzajtu minn kollox. Prezentajt ir-red carpet, ħadsem music videos, ħadsem bħala parte ċi bħal. Ma' Kjara li kienet mort barra ma' Olivia u kollox. Olivia, Olivia, fl-1999, saħan sitra, prezentajt il-Malta Eurovision Song Contest. Klip u kolta l-dak. Dak iż-żmien kien jismu il-Malta Song for Europe, ekkon nafuħ. Inkunet ngħid sew li missiera kien qallek biex ma tippreżentax? Ekku, ekku, ta' kollox ikun jaf wejn. Ekku, fil-fatt għax dak iż-żmien kont qed nibda jiena, qed nibda nippreżenta. U kif kien dak iż-żmien waħdu llum, naħseb dak iż-żmien kienet aktar u aktar. Kien show importanti. Malta ma kienet tieqaf. U kienu uffiċċjali biex tippreżenta. Kien biex tippreżentak għallek li. U jien ovvjament ta' żatat li kontu li jien naħseb. Ekku, mela, użgur. Meta mort id-dar kelli kjas kbir, għax missiera qalli le, ma tippreżentax, qalli għaliex, qalli hija xi ħaġa kbira wisq m'intix kapaċi tagħmilha. U allura dakinhar jien kont qed speċjal nissegwi l xejn missieri, noqgħod attent għax ħafna drabi kliem missieri dejjem ikollha raġuni jew kellha nagħmel fattija. Però deċidejt li nagħmilha. Fattik u preżentaj. Make it or break it. Kien rebaħ dakinhar. Dakinhar rebaħ put Times 3. All right, all right. Put Times 3. Tiftek ħatejt li ma niftakarx, all right. Ġifi tiftakar li rebħu. Le, l-memorja mekkat, memorja mekkat. Inti tip ta' persuna li kif jgħidu l-Ingliżi, you always strive to aim higher. Ekku. Bil-Malti ġifi dejjem tixtieq aktar, dejjem tixtieq aħjar. Tiżdan bħala preġju jew difett personali? Bla dubju. Bla dubju li huwa preġju għaliex. Ġifri qatt ma tkun kontent billi għamilt? Le jiena ra, meta bdejt fuq xara bank, kont irċivejt titra. Dak iż-żmien mhux bil-Facebook kienu, kont irċivejt titra minn waħda mill-fans li kienu kollha dak iż-żmien. U kien hemm din il-frażi wejn. Edek, if you spread your dreams before you, like a stairway to the sky, no star you'd ever dream for would ever be too high. U dik jagħmlu bik dawn il-frażijiet. Għax niftakar kont ftaħt u niftakar kont qed nmur nagħmel xari għand ħu Peppi, aħt Peppi dak iż-żmien u niftakar kienu jġibulna l-korrespondenza għax ma kienx hawn Facebook, ara kienu kollha. U niftaħ u nara din il-kartolina bit-tara ċek u dik baqgħet impressa f'moħħu dejjem ngħid illi inti tasal fejn tasal jekk għandek ħolma tasal. Tagħmilha. Kull ma titgħamel titfa' l-enerġija tiegħek, titfa' l-entużjażmu tiegħek. U ħolma vera issir realtà fil-programma li konna diversi drabi fejn it-tim jgħidi din ma nistgħux nagħmlu għad l-istorja. Impossibbli. U jien ngħidilhom men xejn li hu impossibbli. Jekk trida, issi. Joseph, ħanif hawnhekk issa. Ma tantx attakkajni. Imma tinsiru nafuki ġifri ħafna jafu minnu Joseph Ketkuti ma dawn il-mistoqsijiet nħu pjaċir bih. Ma dak ġejn tek nisma' nafx x'inhuma l-mistoqsijiet jien imma. Ma ħamur wara r-riklami. Wara r-riklami naraw fiex waslet hemm fiex wasal sebex xi fil-kċina, tajpu nibdew anke il-ħaruf, tħobbu l-ħaruf inti? Jien hekk kan ikol magħkom il-ħaruf huwa mill-pjatti l-iktar favoriti tiegħi. Hawnhekk bil-qiegħda. Fl-aħħar ħadd ikol magħna. Mela ħamur nistgħu wkoll tikol. Mena. Dik tmeċċlaqx tagħmel. Tmeċċlaq naqra ma nsomma. Marru għal messaġġ promozzjonali ta' Rita u Konimex u bad nidħlu fil-kċina u dal-waqt Agnes's Corner ma' Joseph Kent, ma' Joseph Kent Kuti tibqgħu għana. Illum Agnes's Corner number 4. U l-mistieden tal-lum huwa Joseph Gerbubi. Kif inti Joseph? Tajjeb ħafna jiena. Biex min fejn ġibtu? Biex infittex wieħed bħalu għandek xi wieħed id-dar? Eħe. Tistini wieħed tajjeb forsi għandek xi tnej. Eh, mela le għandi. Ħafna biex infittex wieħed bħalu. Ver, għandi wieħed ta'. Għandi wieħed irid nar meħes santi julek. Issa mhux quddiem it-television, għax qegħdin fuq it-television tgħidek imbagħad wara. Le, niġi l-ġimgħa li jidher li avukat da. Biex tkun taf. Jidher li avukat, insomma thank you tal-li ġejt ħin. Il-pjaċir huwa tiegħi. Inti twin, su. Iwa. Twin. Ma' oħti Elmeri li nħobba ħafna.
Għax jena u kol, ta' Inti ta' umija Jena triple simma Ġeveri jinti one of two U jena one of three Mela jinti iktar importanti minni U lele, kulħat importanti ndaqs Kulħat, kulħat importanti ndaqs Imma jenu huti identikal Immintom għandikum fraternal, lo tiġu? Għana fraternal, leħ. Fraternal. Għan urik litrat, tella li la litrat. Għara xeħlewa kam mintom gustowzi. Xeħlew. Dakum il-famużi ta' dibel, ta' domandi dak ta' dibel, ze? Vera, għara għattiri, mela. Kiku tam, kiku tam. Ma rridikx raħafiħ il-ta' dibel tijaj? Min jaf. Kont naqdu miħaj, meta kont zaħir ħafna. Ja ħasra. Xikultant. Dak jinħasel tamma fil-kas. Iwi ma xikultant riħat ifa jemmek. Vera, ma nafxi. Isma fuq dak il-litrat inti ktibt, għax dak mil-fejx il-buk tijak ħattu jien. Fuq dak il-litrat inti ktibt, now that's what I call a hairstyle. Vera, inti fissaċi naqra fuq il-xar għandiku, no? Jow le, kont, kont, fissaċi. Mux fissaċi. Iffissat bil-square, għax għalija, mussu posnejda, dimma, xar għalija jfisser kollox, ġiviri nissella faddeja unek, għandi l-Mark safrax li hoħsibi kważi kull-jum immurandu biex namel xari, u ġili qas noħroġ jekk ma jkolli xari ma mur postu. Għax xari mhux bħal tiegħek sabiħ, tifhem, xari jekk taħslu jiġi kollu nnuklatu wavy u ma jkunx preżentabbli. Ma ħani. Allura jkolli bżonn xi ħadd espert li jagħmilli xari. Immismani. Għandi kun anke meta qtajt it-toppu ħadd bi kbira ħabba l-dejja u ħabba li inti avukat. Għandilek x'konna minna meta qtajna t-toppu, dina ħadd ma jaf għanejda hawnhekk hawnhekk esklużiv. Exclusive. Meta rrid naqta' xari bil-fors, kont mort fuq Peppi u għetlu Peppi, kont għandi fuq xara bank nizbetlu, kif se namlu? Għetlu xina ma nittinix naqta' xari. Għetlu ma jinflax naqta' għalli għallek x'namlu, għalli u dak zmin kien hemm Mr. Bondin li kellu xaru. Eżgur kien bit-toppu wkoll da. Kont għamilna ta' parsi mħatra quddiem Malta kollha. Illi jienu Sur Bondin ħanitfgħu għax ma jistax ikun hemm tnej bit-toppu f'xara bank. Allura ħanitfgħu isimna ġo kappell u ta' min jitla' jkollu jaqtaw. U hekk għamilna, imma fil-kappell kien hemm ismi biss. Biex żgur jitla' tiegħek. Allura mbagħad quddiem Malta kollha kellna laqta' xari u fil-fatt qtajtu. U meta qtajtu dak iż-żmien kien moda bob. Light panic. Spera ma tkunx irid trattija għax ma dak iż-żmien. Le, m'għandniex, m'għandniex. Għax l-għana f'lisens ittif. Għax xar minn taħt illum iktar aħtej dax il-modu fjamel. L-għana f'lisens ittif mhux sadek sewwa hija l-għana f'lisens ittif. Però mbagħad ħanejdlek. Mhux għax fuċċek ta'. Gusto skont u gusto spajt. Thank you. It-toppu minn ajru. Mbagħad jintaf x'ngħid. Joseph, laqwa l-violin. Ekku, x'taħseb int? O mela, ħallik mit-toppu laqwa l-violin, għax iddoqqu int, iddoqqu l-violin. Isma, il-violin tiegħek Stradivar, ta' Stradivarju saw jew x'ismu dak? Kieku għandi violin Stradivarju, Segnis, mhux qiegħu. Ożgu, għax mistaġbi, ara fejnu, dak kien jagħmilhom ul il-violin, bħaddadi ta' Pinokkio. Stradivarius huwa. Lifjen persuna li kien jagħmel il-violini. Daka kien għaliex ma daqshekk preġjati. Din importanti tkun taf li meta tintaqa' ma' wejn tulek kemm inti intelligenti wkoll. Naf, mela mhux intelligenti sibtu dak. Taf ħanara. Le dak qed tajt it-top notch tal-violini. Ma għaliex huwa top notch. Għax kien bravu. Għax. Jidherni avokat. Ħanejdlek għalfej. Daka kien tilef id-dawl ta' jnejh. Miskin. U tant kien ħadha bi kbira illi ma kien ta' Is-sigrit tiegħu ta' kif jissiżinja l-injam tal-violin lil-ħadd. Allura meta mitu, mit miegħu is-sigrit ta' kif isiru l-violin Stradivar. Allura lek għaw ftit u jkun hawn ħafna kopji tagħhom minhom copies of. Kulħadd jipprova jimitom, imma il-veri Stradivarius fil-fatt xierba tiemilu qasit hemm noħlomt li qed indoqfu wieħed Stradivarius. Hemm wieħed Ġenova, għamilt xi nofsi nħares lejh hekk ġol-mużew. Għax Stradivarius qed tgħid jisew il-miljuni, miljuni ta' ġifieri. Very, very top. Għalhekk qed ngħidlek għax kien hekk assoċjajt il-violin miegħek qatt bil-fors dak. Eżatt, eżatt. Stradivarius. Ma jiena m'għandix Stradivarius, dispeċi niżappuntak Stradivarius m'għandix. U le naf li mhux komuni ta', naf li mhux komuni. Isma, għandi l-itratt ieħor tiegħek ħajtella u li naqra. Next, ara fejnu? Isma, tistħiġ ta' x'kont qed tagħmel hemmhekk? Dik hemmhekk ukoll peress li jien regettir. Għandi kelli dik il-kassetta li kont xtrajta fatija minn Ruma dik tan-1920s u
kien hemm it-nepotijiet insomma biex ngħidlek il-verità, mhux nepotijiet, ngħidlhom il-nepotijiet li huma it-tfal ta' Derin Parnis, Kaja, kienet da' Żajra, u biex intija qata tħalġu fija una mill-la hekk. U meta ftaħta minflok sibt il-Kaja, sibt il-Derin u ħadli ritrat. Ħadlek li trat. Titrat Derin. Ġifieri ma konċet. Exclusive il-Derin Parnis. Ma konċet tippoża. Le fatti għamilt waħdek meta rajt. Maħsud, għax jiniet bejniet net jew qed tagħmel koku. Emmek! Mela jiena nagħmel tojliet ġo ċest. Fejna! Żon naqra dik il-ċest biex niskun ta' fija tan-1920s. Hemm manka tabella fuqha fej meta kienet marret Ruma dik tiswa għalija għandha ċertu preġu. Ejja, ma jekk jaqbdek xogħlok ħani tkun f'kamranis. Tagħmel ġo chest of drawers jekk. Hekk jaqbdek xogħlok tkun f'kamranis, toqgħodx tistħita kulħadd jaqbdu ta'. Tajjeb ma jimara minnek. Ara lieħor, wejna l-erba' xorob smutil f'kulur il-flok tiegħek min jaf x'għamel. Ma tittaraħ issi tħol on demand. Nisperer ma marx fil-istudio tiegħi jagħmel hekk. Ma nafx, ma nistax inti garanzija. Ħażin mela ħjan oqgħod. Ħanini, ħares, f'dik il-kaxxa jien ħsibtek kif għedlek jew li qabdek xogħlok jew kont qed tiemeta lil-ħudini. Taf minu ħudini dak li kien jidħol f'hemm mara ħara dak li kien jidħol fil-kaxxi. U jidħol fil-kaxxi ma dixin. Sfortunatament. Sfortunatament m'għandix il-ġogi li għandu dak il-persuna hemmhekk. Anzi, pjuttost dal-aħħar kif biżna l-20 qed tifhem Agnes. 20 qabeżda. Dal-aħħar il-ġogi qed ikunu naqri iktar iktar msaddin, imma le ma għandix nitgħawweġ. Imma flexabil biex tħalt f'dak iċ-ċess. Flexabil. Isma jiena kont nittrejnja l-martial arts sa ma nafx tafx. Ukoll? Jiena kont sirt brown belt fl-spirit combat. Imma brown belt tajjeb jew. Brown belt huwa qabel il-black belt hu. Imma ma lħaqx ta' fuq. Imma x'weġġaj dari u kelli nirtira naqra Żajra. Imma jtiet nurik xin aqra muf, zawnek, u d-dim Malta kolla nur jom lokin, ta? Lehi, thank you, ta? Thank you, Sabi, thank you, Hanini. Bix forsi di pratikom naqafu, uwejn meta forsi... Għan eħdlek xnablu meta jqabbizi li uwejn ċempilli. Il-laħwa mbaħtek nkun ximkini uħor, kif tista neġi? Jow għaw jow xejn. U mux ma kollox tlaħħa. Isma xina tnajdlek Joseph, inti doktor, suppos, ma jburtax, u għalik Joseph. Għalik Joseph, Agnes. All right. Per esti ġeja mill-Australia, allura nħossi li għandek u koll. Thank you, thank you. Nasab wasanna fit-tmim ta' Agnes Skoner. Hija, Joseph, ejwa. Kien ħan immissija kien ġemma li ġeja. Ma x'ismu, wej, anzi tani Koner. Tani Koner ċedi li koċċu. Sa ver, ma wejn qalbu tajba ta' kif tiġi tifelse. Mhux xi wieħed li jħobbek dak li jidher u hekk tefkin. Kemmu tifelse wej hi. Alla ħares xi ħadd jibbu li jaħta. Għax jien biznis ta' ngħajat miegħu. Eħe. Mela. Isma dak wejn ta' mhux wej. Ġest biex kun tafet ngħid. Eħe. U mhux kor kif etta? Koner. Koner. Jista' xi dak. Le, mhux tal-Pepe. Koner. K-O-N-E-R! K-O-N-E-R, Koner! Koner! Daqseb, isma Peter għat jammilli il-breakdance moves. Issa nintaqaw għal-pranzu, right, Joseph? Tajjeb, għal xie koxxa ħaruf faqqa. Għal-ħaruf, iwa. Prosit, ċaw għal-issa hi! Nidżu biex nibdew nikkonkludu l-programm Peter il-11 nesin żewġ minuti. Tajjeb, ħa naqraw xi kummenti li deħlin fuq il-paġna tagħna ta' Facebook. Lucy Kamilleri għaltina bonġu lil kulħadd u proset. Dini Aquilina bonġu Wejnu Agnes il-ġurnata tajba lilkom kollha. Mariża Juice bonġu Wejnu t-tim. Mariża Piskopo nixtieq ngħid proset lil Xertin jien nafa titrabbaw dak li qalet kollu minnu proset. Anna Galia bonġu Wejnu Agnes, happy weekend to you all. Twani Anna bonġu, Jess Lark Butler bonġu għalikom, Anna bonġu my friends, Jacqueline De Bono bonġu lil kulħadd. Il-festa tajba lil Sebastian, għax illum il-festa ta' San Bastian għalulek. Għalek mela, 17 illum. Illum 20. 20. 20. Il-festa liturġika ta' San Bastian, għalek naħseb li bes l-aħdar. Mela. Jina San Bastian San Giorgio, ta' jom l-ħobbom. Mil spiteri għawnitina dak il-pupu, emmek.
U Doris Farrugia għaltina bonġu lil-kulħadd kemm intom nice. U aħna wasalna biex nibdew nikkonkludu il-programm tagħna. Għax Sebastian George. Iwa, dan zgur ma jġiet maħad. Dan Sebastian George. Mela, ma laj, ma laj. Ta' plati proset, xef. Ispiegħana għax għamiltu ma milċ. Mela, għawnek għanna s-soppa ma ta' bdejnija fil-bidu bil-bicċiet. Mbagħad meta blendjajta. Mela, din hija li għamilna fil-bidu bil-bicċiet. Tajjeb, mbagħad ikki mmorru għalta ma' ġenba sur direttur. Blendjajnija. Blendjajnija u għamiltilha dawk il-croutons u xek. Mbagħad mis-soppa qabad ma' blendjajta ġiet idea oħra, ħadd naqra cauliflower għamiltu l-ġobon u bejkjajni biex ikun najsu cauliflower cheese biex imur mal-ħaruf. Naqra salad bil-croutons li użajna fis-soppa wkoll u naqra parmesan. Li ma jogħġbok. Jien normalment induq kollox jien. Mela, sejk għandna naqra l-ħaruf, emmi, jed naraw l-ħaruf. L-ħaruf għandna l-mash potatoes, il-patata l-allejta mbagħad maxxejta bil-buti. Għandna l-ġu tal-clean. Clean, rosemary. Clean ju. Għax dan bl-Ingliż. Le, le, għax klidi għalet clean ju. Ġu nadif, ġu nadif. Australjana. Ġu tal-clean. All right. Tal-rosemary. U għandna shoulder. Prost. Li sajna shoulder tal-ħaruf. Prost. Signori, natu applaus kbira u misħoqla li x-xef tagħna. Sebastian, u nixtieq nirringrazzja lil The Compass Lounge ta' Triq it-Torri taslima. Mela, issa hawnhekk għandna aħna naf li tħobb taqra ġifieri u l-kotba naf li joġbuk grazzi għall-aġenda Aġenda Malta għandna dan il-ktieb għalik, tajjeb The Last Mile, dak huwa għalik Joseph, grazzi għall-aġenda. Issa hawnhekk aħna jkollna dejjem grazzi lil Chic Craft Studios Bajjana u minn hawnhekk insellem anke t-tifel tagħha Jack. Illi naf li qed jarana xi nsab naqra ma jiflaħx dal-għodu għax is-soltu jkun skola. Daw jagħmlulna rigali personalizzati. Tajjeb u hawnhekk għandek din ara. Xi ħlew. Inti naf li tħobb naqra l-quotes. Tajjeb, aħna kienna naqra mhux nara minn hawnhekk jiena. Eat when your body needs the fuel and stop when you fill the tank. Mela fil-Kastija kek nisillum inti tank mifu lab, mela ma tikolx. U mbagħad għandek no pain. No pain, no gain, shut up and train. Ukoll tajba dik. U mbagħad għandek you can't touch music, but music can touch you. Din għassa meta darbuħra niġi bil-kollox. Il-qadnilek kollox. Il-qadnilek kollox. Ġifier il-professjoni tiegħek, il-mużika, il-figer tiegħek. Kieku tarani issa. Kemm napprezza ħaġa bħal di wej. Dek, rigal personalizzat, nirringrazzja ħafna lil Chic Craft Studios Bajjana dakali. Issa. Bellezza. Għal xiex kull sentenza qabbil ta' mija, jien x'għandix naqsa. Għax illum li sirt nafek der li għamilt impatt kbir fuq jgħidlek il-verità. Tara, issa. U allura subkonxjament bdejt inqabbilhom kull waħda miegħek. Missi afta. Issa, inti għandek xi ħaġa lieħ ukoll. Għandi le. U allura tgħux tinkwieta. Jien miż-żewġ ma tax minn ir-raġel tiegħi. Sorry. Għandek ma tax minn ir-raġel. Aw, jiġilet malkum kudri. Il-li raġel tiegħi il-pjanta, ħadd iġi isek tażan. Sisek tażan. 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 Nisek nirringrazzja. Ġej. Kien iċċita. Kien ix-xadina ta' tażan. Mhux wej. Sebastian. Sebastian. Nisek nirringrazzja lil Kallus Garden Center li tagħna din il-pjanta wkoll għal Joseph. Kummenti konklusivi malaj Joseph. Mela, jiena ħadd biex immens magħkom. Ressa naqra li maġġorit. Mela, ħadd biex immens magħkom, ħadd biex ovvjament anke bix-xef tagħna hawnhekk. Sinċerament, illum it-trovatura tal-ġurnata kienet Agnes illi ammirajt ħafna l-Ingliżi la composure. Jiġifieri li minkejja l-fatt li forsi il-bidu tiegħek fil-karriera televiżiva ma sejra xorta kontrament eċċezzjonali. Agnes, però fehmek nastu għax ir-raġel tiegħek m'għandx li jkisser jew Joseph. Ħajaqtawna, ħajaqtawna. Ah, dara nisa. Mela, malaj l-isponsers tiegħek, Agnes, malaj. Mela, nixtieq ngħid thank you lil Charmaine ta' Triq Furdu li Birkirkara, tin il-ħwejjeġ, Josephine ta' Rux Birkirkara wkoll ta' mill-Dwiefer, Maris tal-Hair Extensions tieħu l-ħsieb xari u l-Maruska tal-Acting Learning Station tal-Limnin ir-Reġta. Bib wasalna fit-tmim ta' espresso llum, grazzi Joseph Ketkuti li kien magħna, grazzi lix-xef Sebastian, grazzi Agnes, tinsewx il-lejla in the house, one week kick-off, kif ukoll repetizzjoni tal-fatt il-lejla fuq One, il-weekend it-tajjeb, niltaqgħu nhar it-tnejn fid-9:30 fil-għodu. Minn qalbna, happy weekend, ciao ciao, ħanġibuhom.